il-purċissjoni ta' Mechelen. Ta' kull sena, fil-ħadd ta' qabel il-festa ta' tluq is-sema tal-Mulej, issir waħda mill-eqdem purċissjonijiet fil-Belġju, fil-belt medjevali ta' Mechelen, fin-nord ta' Brussell, tissejjaħ il-purċissjoni ta' Hanswick. Mechelen fija arkitettura medjevali u darba kienet il-kapitali tal-Belġju taħt Margherita tal-Awstrija. Illum hi ċ-ċentru reliġjuż tal-Belġju u s-sede tal-Arċisqof tad-Djoċesi. L-istorja tal-purċissjoni twassal sas-sena 988 meta bastiment deri baħħar fi xmara Dil u mat-tabija kellu statwa tal-injam tal-Verġni Marija. Irrif ir-raħal ta' Hanswick, il-bastiment inkalja, u wara taħbit għal-xejn biex joħorġuha x-xmara, niżlu l-istatwa l-art, u minnu fih il-bastiment iż-żerza għal-ġoġ x-xmara. Kien sinjal li l-Madonna ridet tibqa hemm. Fl-1272, Mechelen kienet imħabta minn taqlib u koll mill-marda tal-pesta. Mafusin kif kienu għall-aħħar, in-nies ta' Mechelen irrekorrew lejn il-Verġni Mbirka u ġabu l-istatwa tagħha fil-belt. Meta waqfet il-pesta, huma wiegħdu li kull sena jġorru l-istatwa b'mod solenni mat-toroq ta' Mechelen. Id-devozzjoni lejn l-istatwa mirakuluża kibret e kif kull sena il-Madonna inġarret mat-toroq tal-belt mill-abitanti rikonoxxenti. Fl-1876 l-istatwa kienet inkurunata fis-sem il-Papa, sinjal tat-tarif uffiċjali ta' 9 sekli ta' devozzjoni lejn il-Madonna ta' Hanswick. Il-purċissjoni tibda kmini fit-tlieta ta' wara nofsinhar bit-taqtih ta' qalb minħabba x-xita u f'maltemp tant komuni f'dawn in-naħat. Il-purċissjoni fiha 3 partijiet: l-istorja tar-raħal ta' Hanswick bil-miġja tal-Patri Irlandiż Rombu li wasal Mechelen fis-seklu 7. Il-ġrajja tal-bastiment li ġab l-istatwa u episodji mill-ħajja tal-Madonna. Imbagħad il-purċissjoni tas-sakrament. L-isfilata hija magħmula minn floats misjuqin minn żewġ żwiemel daqsix bin-nagħal tagħhom iħabtu fuq iċ-ċaq tal-art. Il-floats tal-bidu jirrappreżentaw l-istorja tal-bastiment. Imbagħad jgħaddu dawk tat-taħbira tal-Anġlu lil Marija, iż-żjara ta' Marija lil Eliżabetta, it-twelid ta' Ġesù, iż-żjara tar-rajja u tal-Maġi, il-preżentazzjoni ta' Ġesù fit-Tempju, Ġesù mitlub fit-Tempju, it-tieġ ta' Kana, Ġesù joħroġ għall-missjoni tiegħu jgħallem u jfejjaq. Il-misteru tal-għajt u Marija Madalena tħabbar lill-Apostli il-qawmin ta' Ġesù. U ddim kull flowt ikun hemm ħafna personaġġi, tfalu kbar, bil-biss imlewwen u li jiddramatizzaw l-episodju li jkun. Tiggosta li tfal lebsin ta' anġli kantaw fl-episodju tat-twelid ta' Ġesù. Lil San Giuseppe inkwetat jistaqsi l-nies preżenti jekk rawx lit-tifel tiegħu Ġesù meta dan intilef. Lil Madonna tfaħħar lil Mulej bil-Magnificat. U lil Ġesù ħireġ minn wara l-blata tal-qabar u jinżel fit-triq. Ma kull float hemm kor bil-membri libsin b'kuluri sbieħ u li jirrappreżentaw epoki differenti u allura stili varji ta' kant. Dini purċissjoni devota mhijiex biss festival ta' kuluri, mużika u attrazzjoni turistika,
lan prinċipali u ratti l-ħajr għal dak li Marija bl-istatwa ta' Hanswijk għamlet mal-abitanti ta' Mechelen. Kollox isir b'kalma u b'serjetà, b'attenzjoni min-nies li tippermetti l-leħen tal-flawt ta' tfal xkejknin jista' jinstema'. Lat kbir ta' żwiemel u tanaċ li huma semm il-purċissjoni lanqas ma jtelfu minn din is-serjetà. L-imġieba devota tal-poplu waqt purċissjoni bis-sagrament is-sinjal tal-fidi fl-Ewkaristija. Aspett ieħor interessanti hu li f'din il-purċissjoni jagħtu semm lil diversi kategoriji ta' nies m'hemmx età, nazzjonalità, jieħdu semm bdiewa u studenti. Mhux l-ewwel darba li l-purċissjoni ma saritx minħabba l-maltemp, imma meta ttieħdu dawn ir-ritratti, il-purċissjoni saret fi bnazzi xemxi. Rari fil-Belġju hekk li t-temp sabiħ kompla jsebbaħ l-okkażjoni. Ħaġa sabiħa li l-purċissjoni ta' Mechelen tispiċċa b'Ġesù sagramentat li tixbaħ lil dik ta' Corpus Domini. Hawn ukoll evidenti r-rispett li fnaħat fl-Ewropa fejn is-sekularizmu jinħas sewwa minu nisrani u nisrani konvint. Il-purċissjonijiet tagħna f'Malta huma stil ieħor. Forsi minn dik ta' Mechelen nistgħu nitalmu li l-purċissjonijiet huma kultura li twassal għal qima reliġjuża li tesprim il-gost taċ-ċelebrazzjoni. Jekk fl-ibliet u fl-irħula Maltin infittxu li l-festi tagħna jwasslu għal ferħ ġenwin u għal għaqda fil-komunità, dawn ma jibqgħux biss folklor imma jersqu kemm jista' jkun lejn l-iskop tad-devozzjoni popolari.